Lo mettiamo, no? Jekk jogħġobkom baw deħlin il-ġewwa. O Ġesù, attieni qalbi. O Gesù, attieni qalbi. O Gesù, attieni qalbi. Ħanejdu tleta mbiti il-Madonna. Slim għalik, Marija. Grazie a te. Slim għalik, Marija. Grazie a te.
Santo Messia, Caliban, pelo Espírito Santo. Nina, dua da Rosário, flimkien. Un zomu fil altana messaċi datna Signora stess. Fej għaletek. Jiena inħobkom ħafna. U l-imħabba li għandi lejkom ma titkejjilx b'xi qies jew kejl. Alla tana, ismat tal-btana, el-sejna, u mi afmana. Gloria, l-Spir, l-Liben, u l-Spirtu s-Sahan. Kif kien mil-bidu, jissa u dejjem, jibqa dejjem, ta dejjem amen. Maria Santissima, urina l-Dion, għalli kismat tal-btana. Ġesu, twila tal-ina, rritikun l-Liben tijak bħana. O Ġesu tijak, afrinna l-bidna. Maria u Malla, it-Teotokos qed tiġbolna hawnhekk flimkien bħala ulida fuq l-olja ta' Borġ in-Nadur. Sabiex hija titlob magħna it-talba tar-Rużarju. B'hekk hija tkun maquda magħna fit-talb kif kienet mal-Apostli fiċ-ċenaklu fil-bidu tal-Knisja. Is-Sinjura tinsab imweġġa li t-talba ta' Rużarju madwar id-dinja mhijiex tingħata l-importanza xierqa tagħha. Fil-messaġġ tagħha ta' 29 ta' Wissu 2007 hija qaltilna hekk. Ibqgħu wejdu Rużarju għall-konverżjoni fid-dinja ħalli jitbedu minna d-diżastri naturali. Ir-Rużarju huwa t-tarka tan-nisrani. Iġib il-paċi fid-dinja u l-paċi fil-familji. L-akbar dulur tiegħi huwa li r-Rużarju qed jintesa bil-mod il-mod. Qed iħossuha talba antika, talba repetittiva. Imma r-Rużarju huwa l-meditazzjoni tal-Bibja. Ir-Rużarju bħal werda friska, għalhekk qed nerġa' nterraq ġobir żebuġa fuq l-olja ta' Borġ in-Nadur bħalma mort f'postijiet oħra. Dejjem nisħaq l-istess karba. Ir-Rużarju, ir-Rużarju, ir-Rużarju. Din hija t-talba tiegħi u għandha tkun it-talba universali tad-dinja kollha li taqgħadna flimkien f'poplu wieħed.